Fl-intratura tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol fil-Belt jispikaw biċċiet tal-arti personalitajiet reliġjużi, frotti talent ta' mara li ilha minn ċkunita bin-namra lejn l-arti. Francel Paċaġus tispjega kif kollox beda minn meta kienet għadha tifla, fejn qatt murit interess lejn is-suġġetti akademiċi iżda minn dejjem xaqet tistudja l-arti. Dak iż-żmien ma kellix riżorsi, iżda l-om ta' żewġ titfal ma qatitx qalba u fl-aħħar snin iddeċidiet li taħdem bis-serjetà biex twettaq il-ħolma tagħha. Hija taħdem materjali diversi fosthom żejt u lapes. Stqarret li l-arti kollha hija sabiħa, iżda bid-bissima qaltilna li l-akbar passjoni tagħha hija l-arti sagra. Kont tifla niftakar dejjem kont nidħol fil-Knisja ta' San Ġusepp tal-Imsejda nara dik l-arti niġġenna dejjem qudiesa moħħi fid-dettall tal-pittura, ġifieri dik minn dejjem, imma nara għandha meaning spiritwali beyond anke waqt li qed naħdimha hemm xi ħaġa hemm feeling li affarijiet oħra ma jtuwilix, ġifieri hemm meaning spiritwali, ma nistax nispjegah bil-kliem. L-artista qalet li huwa privileġġ għalija il-fatt li wieħed mill-Ministeri ewlenin qed iservi ta' vettrina għal xogħla u rimarkat li b'dan il-mod qed jitwassal messaġġ importanti. Illum għandna kultura thank God u thank lil min qed jieħu ħsieb illi l-arti hija wkoll edukazzjoni, l-arti hija xogħol, hija sena, hija daqs kwalunkwe professjoni oħra. Bil-pittura ta' San Giuseppe fl-isfond, Francel stqarret li din hija l-aktar biċċa arti għall-qalba, b'rabta speċjali mat-tfulija tagħha. Għandi missieri bil-Imsejda kbirna hemmhekk man-nanniet, allura jtini feeling illi nostalġija fil-tfulija tiegħi prattikament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.